Proġett pilota li tnida sentejn ilu biex jiżdied il-ħin li l-istudenti jagħmlu f'attivitajiet fiżiċi kien ta' suċċess biex fil-fatt issa qed jipparteċipaw fih 5 kulleġġi differenti b'aktar minn 500 klassi. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet fl-iskola primarja ta' Ħalkirkop tal-Kulleġġ San Benedettu, propju fejn bdiet l-inizjattiva. Ġi spjegat li bejn is-sena skolastika 2022-2023 beda l-pjan li ssir sessjoni waħda ta' attività fiżika kuljum bilan li pajjiżna jimxi lejn mudell fejn nrawmu tfal minn età bikrija ikunu attivi f'ħajjithom. Fi preżentazzjoni dettaljata li ngħatat mis-Sur Mast tal-iskola, intqal li fl-aħħar mill-aħħar il-proġett ammonta għal 4 lezzjonijiet fil-ġimgħa u 100 lezzjoni fis-sena skolastika, żieda ta' sija u 40 minuta fuq is-sistema ta' qabel. Ġi rimarkat li bis-saħħa ta' monitoraġġ li sar minn diversi persuni, irriżulta li dan il-proġett ħalla l-frott tiegħu kif il-maġġoranza tal-istudenti qed ikunu aktar ħerqanin biex imorru l-iskola. Bir-risposti ta' aktar minn 1500 student li qed jibbenefikaw minn din il-miżura, ħareġ kif dawn ukoll qed itejbu l-ħiliet tagħhom u mhux biss fl-isports, waqt li personalment iħossuhom aħjar dwarhom infushom, inkluż fil-lezzjonijiet l-oħrajn. Mill-preżentazzjoni ħareġ ukoll li l-aktar sport popolari fost it-tfal jibqa' l-futbol, waqt li reazzjoni tal-għalliema kienet li b'aktar attività fiżika l-istudenti jġibu ruħhom aħjar jagħmlu xogħol tal-klassi f'inqas ħin u jifhmu lilhom iżjed. Il-ġenituri wkoll qalu tagħhom fejn urew ix-xewqa li dan il-proġett jibqa' għaddej. Il-Ministru responsabbli mill-Edukazzjoni u l-Isport Clifton Grima sostna meta nkomplu nisimgħu mingħand l-istudenti ilha huwa għodda biex is-settur edukattiv jibqa' mixi l quddiem. Tal-attività fiżika huwa wieħed importanti. Tkellimna ma' diversi ġenituri li dejjem qalulna li jixtiequ jaraw it-tfal tagħhom aktar attivi mill-aspett fiżiku. U allura dak li sentejn ilu beda bħala proġett pilota ġo dan il-kulleġġ illum diġà ġie estis bħala attività fiżika b'mod regolari tista' tgħidha kuljum f'5 kulleġġi madwar Malta u Għawdex. U lan tagħna huwa propju li naraw dan il-programm ikompli jikber u minnu jiverifikaw dejjem aktar studenti. Studenti li ħajkollhom issa l-opportunità li jkollhom it-taħriġ fiżiku, l-edukazzjoni fiżika tista' tgħid ta' kuljum.